Għal darboħra l-ex Prim Ministru Joseph Muscat ma skludix li se jkun qed joħroġ bħala kandidat għall-elezzjonijiet tal-Unjoni Ewropea tant li għandu qed jikkunsidra l-pożizzjoni li għandu jieħu. Il-klikka ta' Joseph Muscat fl-amministrazzjoni Laburista qed tibqa' timbuttaħ biex hu jikkontesta l-MPs b'Roberta Bela jammetti li naqqas għandu s-saħħa jgħidu le u b'Muscat qed jgħid li qed jaħseb għaliex fikli mhu stess ma jistax jinjora lin-nies. Ħoloq dan il-ferment kollu u wassalni biex f'pożizzjoni naqra inkrepattiva. Hija deċiżjoni diffiċli ħafna li rrid nieħu u li rrid inqis kollox. U qed naqsam il-verità, jiġifieri jekk tgħidli x'iddeċiedi ngħidlek filgħodu ngħid mod u filgħaxija ngħid mod ieħor. Lura fis-27 ta' Ġunju Joseph Muscat kien stqarr ma' Net News li ma kellu ebda intenzjoni li jikkontesta l-Parlament Ewropew. U allura iktar huma dubji dwar x'wassal biex Muscat jikkunsidra r-ritorn tiegħu fil-politika. Intant waqt din l-istess intervista fuq F-Living, Muscat kellem fost l-oħrajn dwar it-traffiku fejn wera biċċar li l-Partit Laburista m'għandux soluzzjoni għal din l-isfida enormi. Jekk ma tridx traffic mur fid-deżert. U inqas ma ta' soluzzjoni għal żieda enormi fil-popolazzjoni r-riżultat tal-mudell ekonomiku li ddaħħal stess u li komplih Roberta Bela. Jekk ma tridx tara nies oħra, mur fejn hemm xogħol. Interessanti l-fatt li Muscat fl-istess intervista stqar li f'pajjiżna hawn livell qawwi ta' kriminalità. Hawn il-problema ta' kriminalità, hawn problema ta' nies li jabbużaw b'dawn il-barranin, hawn il-problema ta' barranin li jabbużaw huma nfushom mill-Maltin, jiġifieri dawn huma affarijiet kollha. Jien ngħid huma kwestjoni ta' enforcement. Intant minkejja li l-qorti konfermat li l-isptarijiet li l-gvern ta' Muscat kien tal-il-Vital Su Stewart reġgħu ritornaw għand il-poplu u konsidrat id-deal bħala wieħed fraudolenti, l-istess Muscat qed jgħid li hu moħħu mistried dwar id-deċiżjonijiet li kien ħaf fil-passat, deċiżjonijiet li serqu minħall il-poplu l-miljuni ta' euro. Bl-ex Prim Ministru jgħid biss li hawn ħafna nies joboduh. Bring it on, m'għandix problema, jagħmlu huma għax jien rasi mistrieħa. Kristin Mamo għal Net News.